Jekk verament Robert Abela dak il qal f'Settembru li għadda irid li jfittex il-kunsens fil-ħatra tal-Kummissarju għall-Standards, l-ewwel ħaġa m'għandux jivvota favur din il-liġi u t-tieni għandu jibqa' sal-aħħar ġurnata jara li nażlu persuna bil-kunsens taż-żewġ naħat għal ġid ta' dan il-Parlament, għal ġid tal-politika f'pajjiżna, għal ġid ta' dan il-pajjiż. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament l-erba' filgħaxija kif issoktat id-diskussjoni dwar il-liġi li jrid idaħħal il-Prim Ministru Robert Abela dwar kif issir il-ħatra l-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Bernard Grech insista li din hija kariga importanti, kariga li nħolqot biex isir skrutinju fuq id-deputati parlamentari kollha biex jiġi żgorat il ma jkunx hemm abbuż u skandli biex il-politiċi jassiguraw li jkunu ta' eżempju tajjeb għal ħaddieħor u biex il-politika isservi bħala servizz liċ-ċittadin u mhux għal politiċi infushom. Robert Abela, il-Gvern Laburista se jkun qiegħed iddajjef għal kollox din l-istituzzjoni. Se jkun qiegħed jagħmel b'dan il-mod kif diġà qed a complete takeover ta' istituzzjoni oħra. Fil-waqt li faħar lil George Hisler fuq kif mexa f'din il-kariga, Bernard Grech fakkar kemm il-darba Robert Abela attakka lill-istess Hisler. Kien qiegħed jiddeċiedi dak li kien hemm bżonn jiddeċiedi. Illi jagħmlu l-manuvri kollha, inkluż fil-Kumitat, biex id-deċiżjonijiet tiegħu ma jkomplux mixjin il-qudiem, illi raw kif għamlu biex isiktuh. U llum għandna qudiemna liġi illi qiegħda hemm u hija ntiża biex jew naqblu magħhom jew inkella jagħmlu li jridu huma. Dan huwa Robert Abela, dan huwa il-Gvern Laburista. Bernard Grech spjega kif il-Gvern għandu b'mod ġenwin isib sostitut denju ta' Hisler b'konsensus nazzjonali iżda minflok qed jażel li jibqa' għaddej qisu xejn mhu xejn u jagħmel ta' rasu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa għaliex il-Gvern ma tax raġuni għaliex għalih Joseph Zamit McKeon, Philip Micallef u l-imħallef emeritus Silvio Meli mhumiex tajbin għal din il-pożizzjoni dan għaliex, kompla l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Abela irid jażel lill-eżaminatur tiegħu huwa stess minkejja id-diversi proposti li sarulu fl-aħħar sentejn. Waħda mill-proposti li għamilt il-Prim Ministru kien ejjew nagħmlu shortlist bejnietna ta' persuni illi huma potenzjali naqblu dwarhom, imbagħad wara li niftehmu numru ta' persuni immorru bl-ordni ta' preferenza tagħna ta' tnejn li aħna u lil din il-persuna nofrula l-irwol flimkien. Ħalli l-ewwel ħaġa lil dik il-persuna nkunu qegħdin ngħidulha mill-ewwel int għandek il-fiduċja ta' tnejn. Int għandek il-fiduċja taż-żewġ naħat. Inti għandek il-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi kollu. Imma din Robert Abela ma ġbitux. Bernard Grech insista li l-Gvern għadu fiċ-ċans li jisma' mir-raġuni u jimxi b'mod demokratiku fid-dialogu sinċir u ġenwin sabiex flimkien jilħqu deċiżjoni dwar min hija l-aktar persuna adatta għal din il-kariga.